Buongiorno a tutti, buongiorno Colhat, grazie Gesù e lei, Argeti et ma combis, narau flimkin, dakle il mulei, po gilef albi bix naqsmu ma com, però qabel nishtiq li nieħu l-opportunità biex minn qalbi, verament, nirringrazzjakom ta' kemm tamlu li kuraġġ ta' kemm tinkoraġġewni biex inkompli ntella dawn il-messaġġi li grazzi Ġesu intom stess tgħiduli kemm issibuhom ta' għajnuna likom. Grazzi mulej ta' kemm jinkoraġġewkom, ta' kemm jagħtukom kuraġġ biex flimkien inkomplu f'dan il-vjaġġ li fl-aħħar ħajwassalna għand Sidna Ġesu Kristu. Illum għandi messaġġ li kważi kważi nista' ngħid qatt ma tkellimt fuqu fejn għandha x'taqsam il-liġi, imma ħassejt lil mulej iridni nitkellem dwaru. Però qabel xejn, bħalma dejjem ngħidilkom, toqgħodu qatt 100% fuq dak li tisimgħu minnant il-bniedem. Għaliex aħna l-koll nistgħu niżbaljaw u wara kollox huwa fid-dmir u d-dover tagħna illi aħna li ninsabu f'dan il-vjaġġ infittxu dak li huwa l-verità mill-kelma tagħha. Mela ejjew ma nitgħażnux milli naqraw l-iskrittura, milli nistudjaw l-iskrittura, milli nitolbu biex naraw il-qalb tal-mulej fejn qiegħed tħabbad. Nitlobkom biex tmorru miegħi Mattew kapitlu 5 vers 17. Fej Ġesu ħajallimna xi affarijiet dwar il-liġi. Ġesu hawnhekk qiegħed ikellem mhux lill-Fariżej imma il dawk li kien hemm madwaru. Li nemmen li kienu nies li jridu jimxu wara Kristu. Ġesu b'dan il-messaġġ laqat ħafna nies. U jekk dan il-messaġġ nieħduh letterali faċli li niżvijaw mid-dottrina vera li Alla iridna li nkunu fiha li hija l-uniku dottrina. Għalhekk iridu noqogħdu attenti li ċertu skritturi ma nieħduhomx letterali imma nieħduhom fil-kontest. Dan ħanaqsmu magħkom għaliex il-mulej ta' nirrevelazzjoni dwaru u nixtieq li naqsmu magħkom. Għaliex jekk ninterpretawh ħażin faċli illi wieħed jerġa' jaqa' taħt il-liġi li ħan nispjegalkom iktar il-qoddim x'inhi din il-liġi. U jekk aħna naqgħu taħt il-liġi, allura inkunu ċħadna l-Kristu. Dan huwa messaġġ huwa studju li wieħed għandu bżonn jidħol fil-fond tiegħu mhux għalkemm tagħmel messaġġ ta' nofsija. Imma aħna nipprovaw dejjem nagħmlu dak li nistgħu inxandru mqar il-ftit biex imbagħad aħna stess inkomplu nfittxu wiċċ il-mulej fuq dak illi aħna nkunu qegħdin nitgħallmu. Vers 17 Ġesu jgħid xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti? Jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom iżda biex inwassalhom għal-milja tagħhom. X'inhi għal-liġi?
jekk inti m'intix bniedem li inti mitħla tal-iskrittura biex nispjegalek daqsxejn fuq fuq, qiegħed jitkellem għall-10 kmandamenti. Dak dawk il-kmandamenti li Alla tal il-qaddej tiegħu Mosse biex uliet Iżrael iħarsuhom. Però għal min jaqra l-iskrittura nafu li liġijiet mhux biss 10 hemm imma hemm 613 jekk min isser żball. 613 il-liġi li ħafna minnhom m'għadhomx available għallum il-ġurnata fosthom hemm ċerimonji li kienu jagħmlu wara l-ħruġ tal-Eġittu, eċetera, eċetera, biex ħaw nidħol f'dan kollu fid-dettall. Imma biex sempliċiment ngħidilkom daqsxejn bejn wieħed u ieħor liġijiet kollox tu diful kien hemm fuq 613 xi ħaġa hekk bejn wieħed u ieħor. Mela, meta qed nitkellmu fuq il-liġi, issa ħan nitkellmu fuq dawk l-10 kmandamenti li kienu tant importanti quddiem Alla illi huwa tal il-qaddej tiegħu biex uliet Iżrael iħarsuhom. Jiena ngħidlek illi iktar milli biex uliet Iżrael iħarsuhom daw l-10 kmandamenti la toqtox, la tisraqx, la toboġġ, eċetera, eċetera, tixtieqx dan il-ħuk, eċetera, eċetera. Iktar milli biex inżommuhom tajomna biex jorina kemm aħna nies midinba. Għaliex meta inti taqra il-kmandament issib illi daw xi darba jew oħra inti żgur illi kissirthom. Hawnhekk Ġesu jgħid xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi u l-profeti. Mela, ħan nagħmluha ċara mill-bidu, il-liġi hija tajba. Għaliex hija tajba? Għaliex huwa tajjeb li ma toqtolx. Huwa tajjeb li ma tixtieqx nisa tal-oħrajn. Huwa tajjeb li ma tixtieqx ħwejjeġ tal-oħrajn. Huwa tajjeb li ma tikdibx. Huwa tajjeb. Huma tajbin dawn l-affarijiet. Imma Ġesu jgħid jien ma ġejx biex iwaqqagħhom daw ta' żgur. Jekk Ġesu ħajwaqqa' l-liġi, ħajkun qed iwaqqa' dak li huwa tajjeb. Issa aħna nafu li kull ħaġa tajba ġejja minn Alla. Mela jekk il-liġi hija tajba, għaliex ġejja minn Alla ma jistaqgħat Alla jerġa' imur kontra l-liġi, ma naġlux. Ħalli nidħlu aktar fid-dettall fiha. Mela, Ġesu ma ġiex biex jgħidlek isma' l-liġi ta' tixkas iktar da? L-liġi sija, ma ġiex biex jgħidlek hekk Ġesu. U laqqas ġie biex iwaqqa' l-profeti, il-profeti li huma stess ipprofetizzaw illi Kristu il-Messija għandu jiġi. Allura kif jista' jkun Kristu ikisser il-liġi li hija tajba u jkisser il-profeti li profetizzaw fuqu? Għalkemm il-liġi hija tajba, però l-liġi ma kienitx tagħtik għajnuna, kienet torik biss dak li hu ħażin, dak li huwa d-dnub, imma ma kienitx tiktik għajnuna biex inti tegħleb id-dnub. Ġesu jgħid ma ġejx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. X'jiġifieri? Li jwassalhom għall-milja tagħhom? Jiġifieri li aħna rridu nagħmlu iktar issa jew inkella aħjar issa ġi għabbina biżjed piż Ġesu? Iktar minn dawk l-10? Ġi biex iwassalhom għall-milja tiegħu? Jew biex aħna nagħmlu xi ħaġa effort, nagħmlu xi ħaġa extra biex inżommuhom iktar milli kienu jżommuhom qabel? Ġi biex iwassalhom għall-perfezzjoni? Le! Ġesu jgħid ġejt iwassalhom għall-milja tagħhom bija għax il-liġi mingħajr Kristu ma kienx fil-milja tagħha. Il-liġi mingħajr Kristu kienet nieqsa, kienet biss tikkundannak. Il-fatt li inti tidneb u tinduna li inti ksirt kmandament, ovvjament ħadħossok ħażin.
Issa, meta waslu għal perfezzjoni l-kmandamenti? Meta ġi Kristu. Ifmuha tajjeb li. Mela, ġejt biex inwassalhom għal miljat tagħhom għaliex issa l-liġi ħassir Kristu, Kristu sar il-liġi. Il-liġi u Kristu saru ħaġa waħda. Ir-raġuni hi li Kristu qatt u qatt ma kiser l-ebda kmandament. Għaliex il-kmandamenti kemm ilha teżisti d-dinja sal-lum, għandu ma kienu ħadd li kien kapaċi dan il-pakkett kollu iżommu minar ma jikser kmandament wieħed minnhom. Ħlief Kristu. Kristu kien l-uniku wieħed illi żammhom. Għalhekk issa wassala għal perfezzjoni. Hawnhekk qed jorina illi issa mingħajr Kristu il-liġi kontinwament tikkun dannak immissa bija il-liġi mhux ħad ikkun dannak iktar. Grazzi Ġesù. Għaliex jiena rbaħtil għal-liġi. Jiena żammejt għal-liġi qed jgħidlek Kristu. Allura issa inti għandek bżonn mhux iżżomm il-liġi, il-kmandamenti, imma żżomm lili għaliex jiena tinżomm il-liġi kollha fija. Qed jgħidlek Kristu. Mingħajr Kristu aħna kontinwament ħankunu jew diġà aħna ikkun dannati quddiem Alla. Bi Kristu dik il-condemnation telqet. Għalhekk jgħidlek illi issa aħna m'hemm l-ebda kundanna għalina li nemmnu fi Kristu li għandna lil Kristu. Għaliex il-kundanna telqet once li aħna irċevejna il-Kristu. Kristu ħallas il-prezz fuq is-salib, bata daqs li kieku kiser il-liġi kollha, ħallas il-prezz għaliex jiena Ruben u inti li qed tisma' kissirt il-liġi. U minn dak il-ħin inti ġejt ikkundannat maqtuħ minn Alla imma għax Kristu issa ħallas il-prezz li suppost ħallastin, aħna erġajna ġejna irrikonċiljati ma' l-Missier. Kristu huwa li reġa' ħabbibna fetaħ idejh. Ħabbibna malla u aħna u għamilna ħaġa waħda ma' Alla. Mela hawnhekk qegħdin naraw illi l-perfezzjoni tal-liġi ġiet fit-tmiema bi Kristu. Għaliex xi drabi naħsbu illi jgħid Ġesù jiena ġejt biex nipperfezzjona, jiġifieri jiena ma warrabx l-għaxar kmandamenti, allura għandna nibqgħu taħt l-għaxar kmandamenti. Għal min illum għandu l-Kristu aħna m'għadniex taħt l-għaxar kmandamenti. Illum aħna ninsabu bi Kristu għalhekk Ġesù jgħid f'Mattew kapitlu 11 ejjew għandi intom li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Min xiex aħna konna imħabtin u taqlin? Ġesù qed jirreferi għal dawk in-nies illi d-dnub fil-ħajja tagħhom ejjihom, dejjaqhom, imma ma jistgħu jagħmlu xejn kun kontinwament kull meta jippruvaw jimxu sewwa isibu illi x'imkien ħajerġgħu ifallu. Issa Ġesù qed jgħidlek inti li inti mobbi bid-dnubiet, inti li tixtieq ma tidnibx iktar, imma kontinwament qed terġa' taqa', qed terġa' taqa', qed terġa' taqa', tissib ruħek ikkundannat, Ġesù qed jgħidlek ejja għandi. U jiena nserħek. Għaliex issa jekk inti ħadd tieħol ili ħadd tirċievi l-ġustifikazzjoni, il-maħfra ta' dnubiet kollha li inti kissirt fil-passat, preżent u anke ħallas bil-qudiem għal dawk li aħna ħanamlu fil-futur. Araw l-imħabba ta' Kristu kemm hija kbira u araw ukoll kemm irridu noqogħdu attenti kif ninterpretaw l-Iskrittura. Jgħidlek illi tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art lanqas l-iżgħar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox.
Mela. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-sartna ta' smawwiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-sartna ta' smawwiet. Verso 20. Wieħed mill-passaġġi da verso 20 li lili kien iħassibni ħafna sakemm il-mulejta nir-revelazzjoni tiegħu. U għallimni xirrit jgħid bih dan il-klim, ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittiba u l-Farizej ma titħlux fis-sartna ta' Alla. Mela, x'jiġifieri meta Ġesu qed jgħidilna jekk il-ħajja tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-Farizej u tal-kittiba ma titħlux fis-sartna tiegħi. Jiena kont nistaqsi u kont ngħid imma kif ħadd tkun mulej. Il-ħajja tiegħi aħjar minn ta' dawn in-nies. Meta nafu li l-Farizej kienu jsumu darbtejn fil-ġimgħa. Jintaqgħu għall-laqat kull nhar ta' sibt. Jitolbu kuljum. Jippruvaw iżommu l-liġi, jħallsu d-deċmi. Fuq il-busbis u n-nanieħ u fuq deċmi u deċmi oħra. Kif mulej il-ħajja tiegħi tkun ħafna aħjar? Sakemm il-mulej qalli taf xin id-differenza? Il-Farizej ma kellomx lili. Jekk inti kollok lili, il-ħajja tiegħek ħad tkun ħafna aħjar minn dik tal-Farizej. Għaliex il-Farizej, meta lil-Kristu ċaħduh, lil-Kristu rifjutawh. Meta tirrifjuta lil-Kristu, tirriġetta l-Kristu, inti tirriġetta l-imħabba. U l-Farizej kellhom ħafna għarfien, però mħabba f'qalbhom ma kellhomx għax Kristu ma kienx f'qalbhom. Issa aħna nafu li l-imħabba huwa Alla nnifsu. L-imħabba orjenna f'Ibnu Ġesu Kristu. Huma li waqfulu lil Ġesu ma riduhx, kellhom biss għarfien. Imma l-għarfien ma jistax ikun waħdu, irid ikun imħallat ma l-imħabba għażiż. Iġifieri, jekk trid li l-ħajja tiegħek tkun ħafna aħjar minn dik tal-Farizej, importanti li jkollok il-Kristu biex anke meta inti tkisser kmandament, il-mulej jerġa' iħabbek ma' Alla l-missier għaliex huwa ħallas il-prezz. Issa, ħaniġi għall-imbierek sabat, illi jitkellmu fuq is-sabat, jgħidulek allura s-sabat titħarsu inti. Jekk inti settejt illi aħna xorta rridu noqogħdu attenti u nżommu l-kmandamenti fis-sens illi nipprovaw ma niksruhomx, ovvjament. Allura anke s-sabat irridu nipprovaw inwettquhom ma niksruhx. Is-sabat hija storja oħra u hemm ħafna affarijiet xi tgħid fuqu, però li nista' ngħidilkom żgur jekk imorru fil-ktieb ta' Eżodu. Eżodu minn kapitlu 31 vers 16 jorina illi is-sabat mhuwiex għal kulħadd. Is-sabat mhuwiex għalina llum. Għandek l-10 kmandamenti tagħmel xek, tagħmel xek, tagħmel xek. Però mbagħad għandek is-sabat illi mhuwiex parti minnhom tagħmel xek. Imma jgħidlek huwa uliet Iżrael għandhom iħarsu s-sibt, iħarsuh minn ġenerazzjoni għall-oħra bħala patt għal dejjem, ikun sinjal għal dejjem bejni u bejn uliet Iżrael. Aħna maħniex minn Iżrael? Aħna maħniex Iżraeliti? Aħna illum uliet Alla il-Missier. Dan huwa sinjal bejn Alla u Iżrael li ħariġhom minn ġol Eġittu li kellu jibqa' jsir bejni u bejkom għaliex f'sitt ijiem għamel il-mulej smawwitu l-art u fis-seba' jum waqaf mix-xogħol u strieħ. Mela is-sabat huwa xi ħaġa differenti mill-kumplament tal-kmandamenti, huwa sinjal mhux essaċ kmandament dik li rrid ngħid, huwa sinjal mhux kmandament bħall-oħrajn. Huwa sinjal li dak għandhom x'jaqsmu miegħu biss il-lut. Mhux aħna, anke f'Eżekjel
Fezekiel jgħid lek ukoll bl-amment eżatti fejn jgħidha awara 20-12 jgħid lek u tajtom is-sibtijiet biex ikun sinjal bejni u bejnhom u jkunu jafu li jien il-mulej li konsagrajtom. Smajtuha? Jiġifieri s-sabat bażikament mhuwiex kmandament, imma huwa sinjal. Jiġifieri ma nistgħux inħaltuh mal-pakkett tal-kmandamenti għalkemm qiegħed fil-pakkett tal-10 kmandamenti. Dan huwa studju li fih ħafna xtomat jiġifieri. U għalhekk xi drabi niżvijaw għaliex ma nfittxux l-iskrittura biex verament noġbu lil Alla bil-ħajja tagħna, ma nfittxu l-iskrittura biex ikonna għarfin. Uridu noqogħdu attenti f'dan. Jiġifieri konna wasalna, ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej ma titħlux fis-saltna ta' Alla. Issa, nixtieq niġbed l-attenzjoni lilkom eżiz ħbieb tiegħi. Illi isserħu raskom, forsi għax ma tagħmlu ħsar għal ħadd huwa biżejjed għalikom biex issalvaw. Għax jien ma nobot il-ħadd. Hawnhekk qed jagħmilek ċara Kristu. Li jekk ma jkollokx lilu, inti ma tistax issalva. Għalhekk qed jgħidilhom jekk il-ħajja tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-Fariżej, jiġifieri jekk intom ma jkollkomx lili, għax il-Fariżej ma kellhomx lili. Intom ma tistgħux issalvaw. Għalhekk Ġesu jgħid, jien huwa triq, jien huwa l-verità, jien huwa l-ħajja u ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Romani kapitlu 10 versi 4 jgħidilna li Ġesu huwa l-iskop tal-liġi. Huwa l-iskop tal-liġi. Mingħajr Ġesu inutli tipprova tgħix tajjeb għax minn tista' ssalva. U jekk inti bniedem illi la tmur knejjes, la taqra Bibja, la titlob, la ssum. Iktar u iktar minn tix ħadd idħol fis-saltna ta' Alla mill-Fariżej, għax daw għall-inqas kienu jagħmlu dawn l-affarijiet. Imma jekk inti la tixxierek fil-Knisja, ma tagħmel xejn minn dawn, ma taħseb li inti tajjeb biżejjed, allura inti iktar ħassib bil-bib magħluq tas-saltna ta' Alla. Għalhekk iridu noqogħdu attenti. Issa fejn hu l-qerq? Issa ħammorru għal dawk li aħna li ngħidu wilda mill-ġdid għaliex morna u tammidna u forsi naħsbu li issa s-salvazzjoni bdiet u s-salvazzjoni lesta. Billi nozzu ġa l-ilma u forsi morru l-komunità u forsi naqraw il-Bibja mhuwiex biżejjed aħwa. Minix qed ngħid li mhuwiex tajbin, tajbin. Imma mhuwiex biżejjed. Aħna rridu nibnu relazzjoni intimità intima ma' Alla l-Missier ma' Ġesu Kristu. Ir-relazzjoni timbena biss fejn hemm l-imħabba. L-ewwel lejn Alla u lejn il-proxmu tiegħek, lejn ħutek fil-Knisja. Għaliex xi drabi nserħu rasna f'dawn l-affarijiet li aħna salvati għax tammidna u that's it. Meta fil-verità min jobot il-ħuh għadu fid-dlam sa' issa tgħid l-Iskrittura fi ktieb tal-Ewwel Ġwanni, jiġifieri għadu mingħajr Kristu, għadu daqs li kieku huwa mingħajr Kristu sal-lum il-ġurnata. Issa m'iniex ngħid jekk inti forsi żbaljajt u qed ġajt lil-ħuk u skużajt ruħek u rranġajt l-affarijiet, m'iniex qed ngħid għalhekk. Imma jekk aħna ma noqgħdux attenti, xi drabi anke tidħol lejra, xi drabi anke naqalgħu il-gideb kontra ħutna. Xi drabi anke naqtawhom minn magħna għax naħsbu li aħna tajbin biżejjed issa. Allura ma rridx nixxirek ma' dak u ma rridx nixxirek ma' lior. Għadu noqogħdu attenti fiha din. Għaliex Ġesu stess jgħid minn m'għandu l-ebda ħtija gara ula ewwel ġebla lill-persuna li ħadd ma jista' jagħmilha jekk hemm xi ħadd li jista' jagħmilha huwa Kristu biss għax huwa m'għandu l-ebda d-nub. Noqogħdu attenti li ma nsibux dak il-jum mawiċċna fejn ikonna qalbna mħassra bl-imrar lejn xi ħadd minn ħutna. Nistgħu ma naqblux ma' xulxin 100%. Però qatt ma nistgħu nrabbu mrar u rabja lejn xulxin, għax inkella kif jgħid Ġesu stess li l-ħuk daqs li kieku qtiltu jekk inti ħallejt rabja fil-qalb tiegħek. Għalhekk aħna rridu nkunu wilda mill-ġdid verament billi issa ngħixu fl-imħabba. U nħobbu mhux biss il-min jaqbel magħna, okej, forsi tal-għalhekk qed kelma
irrabjajt u jew whatever, imma b'daqshekk qalbek m'għandix titħassar għal ħuk jew għal oħtok, imma għandek titlob għalihom, għandek tibqa' tħobbhom. Dik hija importanti u jekk tista' tagħmilhom il-ġid tagħmilhom il-ġid. Dik hija importanti u għandna noqogħdu ħafna attenti biex ma nkunux imqarqa eżis. Għaliex ix-xitan cunning, xitan fin u jaf kif għandu jagħmel biex iġib il-firda fostna. U l-firda mhux għax ma nkunux kollha fl-istess posta, il-firda fil-qalb diklar għax nistgħu nkunu miġburin kollha fl-istess post, però qalbna jkun hemm firda bejn xulxin. U hawnhekk irridu noqogħdu attenti. Jista' jkun jiena ma nintaqax fl-istess komunità fejn tmur inti. Imma xorta nħobbok, xorta qalbi tħobbok, xorta nitlob għalik. U nista' nkun fl-istess komunità miegħek u għandi lejra għalik, għandi l-mibed għalik. Ma nista' ma niżlekx qudiemi. Noqogħdu attenti. Eżis, biex ma nkunux imqarqin. Ġesu jgħidilna illi anzi hija ħalli naqrawha mill-ewwel. Fejn Ġesu jgħidilna għaddu mill-bieb id-dejjaq għax wiesal bieb u spazzjuża triq li tieħu għat-tel fin u ħafna huma li jgħaddu minnha. Imma kemm huwa kemm hija dejqa triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma li jsibuha. Mela hawnhekk qed ikellimna Ġesu fuq il-bieb qed ikellimna fuq il-bieb u qed ikellimna fuq it-triq. Għaddu mill-bieb id-dejja għax wiesal bieb u spazzjuża it-triq li tieħu għat-tel fin. U ħafna huma li għaddu minna, imma kemm huwa dejja il-bieb u dejqa triq li tieħu għall-ħajja ta' dejjem. Mela hawnhekk Ġesu qed jorina żewġ affarijiet, qed jorina il-bieb u qed jorina triq. Xi drabi jekk ma noqogħdux attenti, jista' jkun illi neħlu mal-bieb li jiena nemmen li dak il-bieb huwa li għarafti l-Kristu u tammit, però triq mbagħad hija storja oħra. It-triq li issa aħna rridu nkomplu mixjin il-ħajja tagħna fit-tul. Għaliex jekk inti teħel mal-bib biss imma ma titħolx biex timxi triq, inti jista' jkun illi ħajkollok il-problemi fil-jum tal-ġudizzju għal ħares qatt. Imma rridu nidħlu mill-bib li huwa Kristu u nimxu fit-triq li hija Kristu. It-triq mhijiex faċli. Il-bib mhuwiex diffiċli biex tidħol minnu, faċli mur nitgħammet, faċli ninżel taħt l-ilma. Ok, kulħadd jista' jagħmel għadi, però li timxi triq mhux kulħadd jista' jagħmilha. It-triq hija ħarxa, it-triq fiha tfixkil, it-triq fiha l-intoppi. U ħafna huma li jerġgħu lura minnha u ma jibqgħux mixjin fiha għax jaqtgħu qalbhom. Għalhekk ejja neżaminaw qalbna u lilna nfusna. Mhinniex jagħtaw biex nikkundanna lil xi ħadd, jgħataw għet nitkellem għal kulħadd jgħat tejda għalija jgħat jgħid, nejt la kif għalik jgħat nejt. Jgħat nejt għalik u għat nejdu għalija u koll. Jgħat nejt għal kulħadd, għax kulħadd bżonnu dan il-messagġ. Mela hija nneżaminaw qalbna fejni. Għaliex jekk inti trid li żomm il-liġi, żomm il-Kristu li huwa l-imħabba, inutli jkollok l-erf u m'hemmx imħabba, ma naslu mkien u ma nistgħu qatt naslu quddiem Alla l-Missier. Għaliex l-iskop ta' kollox huwa l-imħabba li nibqgħu nħobbu l-xulxin. U nħobbu l-xulxin mhux biss mill-botta, imma jekk hemm bżonn jekk weġġajna lill-xulxin inkunu kapaċi ngħidu sorry lill-xulxin. Għaliex il-bniedem li jgħid sorry weġġajtek hemmhekk kont żbaljat hija umiltà li inti qed tumilja ruħek xi ħaġa li Alla jrida minn għandna. Il-bniedem li ma jgħid sorry meta jaf li weġġa lil xi ħadd hemmhekk da dik hija gburija mimli bih innifsu u Alla llum jew għada ħajrreżistih. Żgur ħajrreżistih. Mela hija nkunu kapaċi ngħidu sorry fejn aħna żbaljajna, fejn aħna weġġajna lil xi ħadd. U ngħidulu jiddispjaċini hemmhekk kont żbaljat. Aħfilli li weġġajtek.
U naħseb illi Alla f'dak il-moment, mhux naħseb jollik il-fuq. L-Iskrittura tgħidilna Alla jaqaflu lill-gburi imma lill-lumli jagħtih il-qawwa. Fil-ktieb ta' Pietru ħanejdilkom eżattament x'jgħid fil-ktieb ta' Pietru. Qawwi. Alla jeqfilhom lill-gburin imma lill-lumli jagħtihom il-grazzja. X'jiġifieri jagħtik il-grazzja? Inti li inti umli. Kunu mela umli taħt lidsa tagħna t'Alla biex hu jerfakom meta jkun il-waqt. X'jiġifieri jerfek meta jkun il-waqt? Jiġifieri meta jiġi l-mument ta' tentazzjoni li inti tkun qed tiġġieleb kontra d-dnub, Alla ħajtik il-qawwa biex inti ma taqax għal dak id-dnub. Għaliex inti umli. Imma jekk inti gburi, ħallek tiġġarraf. Mhux għax hija pjaċir tiegħu. Imma inti stess bil-gburija tiegħek qiegħed tirreżistih. Aw Alla qed jirreżisti lilek. Imma jekk inti tkun umli, Alla tiwiedek li ħajerfek meta jkun il-waqt. Jerfek mhux itik xi ministeru ta'. Jerfek mhux itik xi don speċjali. Imma jtik il-qawwa u l-għajnuna biex meta inti tkun qed titqabad kontra tentazzjoni. Inti toħroġ rebbieħ. Dak li qiegħed jgħidlek hawn. Għax Alla jeqfilhom il-gburin imma lillum li jagħtihom il-grazzja u anke jsibu ħniena fil-jum tal-ġudizzju qudiem Alla. Huwa messaġġ li għalkemm tkellimt fuq il-liġi, però xi drab il-messaġġi jieħdu xejra toroq oħra differenti wkoll. Għalhekk huwa kollox bżonn jus, aħna nħallu dejjem l-Ispirtu Santu jmexxina. Jalla dan il-messaġġ kien ta' għajnuna għalikom ejja nkomplu nimmeditaw ejja nkomplu nikbru fil-mulej taqtax qalbek jekk żbaljajt għamilt x'għamilt fejn tista' tirranġa rranġa l-affarijiet ibqa' mixi għax ix-xitan dik li jridek li inti taqta' qalbek li tgħid daqshekk ċedejt ma niflaħx iktar. U aħna nafu li Alla jgħidilna illi ma jħallinix niġġarbu aktar milli nifilħu. Anke meta tħossok tgħid ġbajt. Ma niflaħx iktar. Alla tgħidlek jiena m'iniex giddieb. Jekk għedtlek li jiena ma nħalli xejn li jint ma tkunx tiflaħ għalih, ifisser li m'hemm xejn li jint ma tiflaħx għalih. U dak kollu li inti għaddej minnu bħalissa. Għażiż oħti, għażiż ħija, għażiż oħti u ħija. Ninkoraġġikom, għamlu koraġġ. Ġesu jgħid ejja għandi, jekk ittaqalt b'xi dnub, ersaq lejja. Ħalli jiena neħilsek. Ħantik it-toqol tiegħek it-toqol tiegħi ħafif. Ħalli inti tkompli mixi, ħalli inti tkompli mixi. Never give up. Never give up in the name of Jesus Christ. Il-paċi magħkom ħaneqafaw, inħobbkom ħafna u minn qalbi nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata it-tajba. Ciao ciao.